Għaddejjin b'ritmu maġġel ix-xogħlijiet fuq iċ-ċentru tal-ġinnastika fil-Marsa u mistennija jilħqu l-qofol tagħhom sa nofs din is-sena. F'konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Inwettqu flimkien ġie spjegat li ċ-ċentru huwa maqsum f'żewġ partijiet. L-ewwel parti se tospita uffiċini għal programmi ta' Sport Malta, ġinnastika, rugby u softball fost oħrajn, kif ukoll hemm sala adattata għal judo. Fis-sular ta' fuq tal-kumpless se jkun hemm sala kompletament għal ġinnastika u se jkollha tamir u art tal-ogħla livell. Il-kap eżekuttiv ta' Sport Malta Marku Tajjar stqar li dan iċ-ċentru se jservi wkoll biex jospita kompetizzjonijiet sportivi. Kważi wasanna fejn il-finalizzazzjoni ta' dan il-proġett. Hawnhekk ħajkun huwa arena tal-ġinnastika tant mistennija sew mill-akkademji, sew mill-klabs kif ukoll biex nospitaw kompetizzjoni internazzjonali, nżommu f'moħħna li l-ġinnastika hija l-pilastru ta' kull sport. Il-Ministru responsabbli mill-isport Clifton Grima żar il-land tax-xogħol fejn iltaqa' ma' diversi ħaddiema f'dan il-proġett. Clifton Grima rrimarka li dawn l-akwati fil-Marsa qed jinbidlu f'villaġġ sportiv. Naraw diversi disċiplini li qegħdin jibbenefikaw minn diversi faċilitajiet sportivi li sal-bieraħ kienu neqsin. U allura kien hemm dis-servizz lejn dik li hija l-komunità sportiva. Aħna qegħdin ninvestu sabiex nassiguraw li jkollna faċilitajiet li jkumplementaw dawk diġà eżistenti, faċilitajiet li jistgħu jintużaw waqt il-logħob tal-pajjiżi żgħar iżda fuq kollox faċilitajiet li ħajħallu l-legat tagħhom għal wara tal-avveniment tant prestiġjuż li pajjiżna ħajkun qed jospita mid-29 ta' Mejju il quddiem. Il-Ministru Grima temm jgħid li l-Gvern investa aktar minn 60 miljun euro f'faċilitajiet sportivi u rringrazzja l-assoċjazzjonijiet tal-isport għal xogħolhom.